Puttino jfisser ħafna għalija għax għejni għejni ħafna u għejni nikber u fejjaqni minn marda li kelli. Kliem Nirvana Brinkat, żagħżugħa ta' 13-il sena li għall-aħħar snin kellha tiġġieled battalja sħiħa mal-lukimja u ħafna komplikazzjonijiet. L-istorja ta' Nirvana bdiet fl-2003 meta kienet kellha biss sena u 3 xhur. Tibda timrat ħafna, jibdew jitlgħu l-adbenġil ma' ġisimha kollu u met-testijiet jinstab li qed issofri mill-lukimja. Għal-ġenituri ta' Nirvana beda vjaġġ twil u diffiċli, kif tispjega Omma Ritjen. Kienet diffiċli ħafna u l-għannis meta tieħu l-aħbar ma tkunx taf x'inhu ġej għalik sakemm jispjegawlek u anke għall-bidu li jispjegawlek xorta inti tibda timmaġina mewt. Għax il-kelma kanser hija assoċjata mal-mewt ġeneralment. Taffettwa l-familja kollha. Ritjen diġà kellha 8 xhur tqala, fl-istess waqt trid tieħu ħsieb lill-binta u takkumpanja għat-trattamenti. Ħalli kieku l-lukimja ma kienx batija kbira biżżejjed għal din it-tifla tibda ssofri minn numru ta' komplikazzjonijiet. Xhur sħaħ f'Wonderland issofri minn deni qawwi u jiżviluppala wkoll fungus fid-demm li jwassal biex it-trattament tal-kimoterapija jiġi pospost. Wara ftit Nirvana tibda ssofri wkoll minn trombożi fil-vini u timtela boċċi fil-parti t'isfel ta' ġisimha li jinfexxu f'tumuri. Tumur minnhom f'saqajja jinfaqala u wassal għal uġigħ terribbli. Bit-tobba jkollhom jużaw garzi apposta biex jikbrela l-laħam mill-ġdid. Ġisem Nirvana sofra xokk kbir b'dawn il-komplikazzjonijiet kollha la baqgħet titkellem u lanqas timxi minkejja il-fiżjoterapija. Minn test tal-MRI joħroġ ukoll il-kanċer mexa fil-milsa ta' Nirvana u kien hemm bżonn issir operazzjoni ta' malajr. 50% ċans biss illi ssalva. Kellha tissir operation suppost. U l-operation hija 50-50 ġeneralment meta spjegali s-surgeon. U aħna bżajna u imma m'hemm xejn kien hemm xejn tagħmel, jekk ma tneħħiex xorta kien ħajkun hemm komplikazzjonijiet kbar li jistgħu waslu għall-mewt. Ritjen tiftakar li wara l-operazzjoni ħadet lil bintha ħdejn ir-Redentur tal-Isla tibki u titlob u 4 jiem wara saret taf li l-kanċer kien telaq għal kollox mill-milsa. Mumenti ta' ferħ, xar Nirvana beda jikber mill-ġdid, bdiet ukoll timxi u titkellem. U ħadna relief kbiru. Jisna ma ridniex nemmnu li kien ġara. Iktar ma tiġġildilha dil-marda, iktar terbaħ. Jiena kont ngħid jew it-tifla. Lil min għaddej minn problemi ta' saħħa Nirvana ridet wassallu messaġġ. Għalminu bħali nixtieq ngħidlu li qatt m'għandu għalfejn jaqta' qalbu, jibqa' jiġġieled u kollu kuraġġ u jemmen fih u ma jaqta' qatt jibqa' jiġġieled jgħid jiena rrid nirbaħ ġlieda. Il-flus li jinġabru waqt il-maratona ta' Puttino Cares bejn it-8 u l-10 ta' Mejju imorru biex Puttino Cares ikompli jgħin iktar tfal bħal Nirvana u persuni oħra li bħalissa għaddejjin minn martirju u waħedhom isibuha impossibbli li jiffinanzjaw it-trattament.